Ifraħu Verġni Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Int li jemminta l-kelmiet tal-Arkanġu Gabriel fil-waqt li bqajt xebba, nissilt Alla u bniedem. U wara li tajtu lid-dinja bqajt xebba bla mitifsa, Alla idħol għalina. Kull kreatura u Marija tinkina quddiemek għax tassew ħwejjeġ kbar għamel miegħek dak li hu setani. Alla l-missier tak ismewiet u l-għal. Alla l-iben tak l-ubbidjenza fis-sottomissjoni. Alla l-Ispirtu Santu tak kemm tista' tkun eżaltata kreatura minn Alla fl-ola grad.
ta si già, gloria